ħajsir minni, ma qalix ħammud nagħmel dak li qedli, ħajsir minni, ċejjin ħan intelaq fidejk u issa kun int illi dil ħaġa tagħmilha fija. U naħseb hemmhekk huwa l-bidu ta' kollox. Fis-skiet, fis-sempliċità ta' Nażaret, Marija bdiet din il-mixja li tintelaq fidejn Alla temmel li qed jgħidilha li dik waslita għal Golgota. U allura fil-Kalvarju Marija se tkompli tgħix dik it-tip ta' fidi li tibqa' temmen dak li Alla qed jgħid. Però fl-istess ħin qed tintelaq fidejh. Però għamlet mixja u din mixja narawha li hija mmarkata b'diversi momenti partikolari. Pereżempju, hekk hija mixja mmarkata b'ħafna umiltà. Il-qaddejja tal-mulej f'Nażaret fajn kerem għand Elizabetta sir il-qaddejja tal-bnedmin issa. Allura l-fidi tagħha mhix biss fidi xi ħaġa ngħidu hekk spiritwali li mhijiex inkarnata fil-ħajja ta' kuljum, il-fidi l-Madonna wara ftit trasformata f'azzjoni konkreta. Allura hija il-Golgota seta' jkun azzjoni konkreta li għali tibqa' fiha wkoll hemmhekk u ssir mhux biss qaddejja tal-mulej li temmel Alla ma taqdililna u naraw kif il-fidi qed taqdililna Marija fuq is-salib. Għandu nistaqsu il-fidi tagħna aħna. Hija xi ħaġa li nitfgħuha fil-Knisja meta noħorġu minn hemm, noħorġu minn Nażaret tagħna, morru fl-Għajn Kerem għand Eliżabetta tagħna, qegħdin nitrasformawha f'azzjoni. Għax Marija marrettej mara li kienet batuta, kienet anzjana, kienet ila. Qabel ma għexet il-misteru tas-salib, il-fidi tagħha daġa kien laqgħa mas-salib tan-nies fil-ħajja ta' kuljum. Qabel ma ġarbet id-tbatija hi marret taffaċċja d-tbatija ta' ħadd ieħor. U allura fil-mixja ta' fidi Marija naraw il-fidi tagħha kif qed tiftaħħa rridu nistaqsu. Ħafna nies jitkissru bid-tbatija tagħhom u l-fidi tagħhom forsi ħossuhom ma tgħinhomx għax forsi għadhom ma nfetħux għat-tbatija ta' ħadd ieħor fil-ħajja. Għax il-fidi tagħhom għadha ma waslithomx biex jgħinu il-minu diġà qiegħed ibati. Tkun għada fidi ta' tfal iż-żgħar li kollox idur madwarek. Anke Alla jdur madwari għal bżonnijiet tiegħi. Marija l-mixja tagħha mhijiex hekk. Mill-ewwel tmur taqdi. Allura nistgħu ngħidu li biex xi ħadd jemmen irid jgħaddi mid-tbatija? Iva. Bil-fors? Il-fidi u d-tbatija ma jeskludux li xulxin mhijiex waħda kontra l-oħra. Min jgħaddi mis-sofferenza mhux neċessarjament se jitlef il-fidi. Imma s-sofferenza hija tista' tkun mument li tkabbrek fil-fidi, però tista' tkun mument li inti tesprimi l-fidi tiegħek fiha. L-Ingliżi jgħidu either makes you or breaks you. Jiġifieri jew tibnik jew tkisrek. U il-fidi meta narawha mill-lenti tal-batija ħanidu hekk. Min jemmen ibati u min ibati jista' jispiċċa jemmen aktar. Għaliex? Għaliex fil-moment ta' sofferenza l-fidi tiegħek tista' tkun purifikata ħafna. ċejn mistoqsija tkun, jiena għaliex nemmen. Jiena nemmen għaliex komdu li nemmen, għax il-fidi tinsiex, mhux qed nemmen f'xi ħaġa l relazzjoni tiegħi miegħu. Jiena nemmen għaliex kollox imur tajjeb, allura l-imħabba tiegħi ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla hija bbażata fuqi. Jew jiena nemmen għaliex jiena nħobb il-Alla, allura anke ngħaddim il-mumenti bess, ir-relazzjoni tiegħi miegħu hemmhekk għadha. L-imħabba tiegħu hi iktar importanti minn dak li jiena ngħaddi. Id-tbatija ma ssirx mument li tkisser il-fidi tiegħi imma tgħinni nesprimi il-fidi tiegħi u nippurifika il-fidi tiegħi mill-elementi ta' egoizmu li jiena Alla mhux fiċ-ċentru ta' ħajti għaliex hekk jaqbilli. Illi anke jekk jiena Alla ma nsibx il-ferħ f'ċerti mumenti, imma nkun hemmhekk preżenti għalih. Li fl-aħħar mill-aħħar il-fidi ta' Marija f'pastaġġ ieħor li għamlet kellha tgħaddi minnha din. Ħannati eżempju. Jekk naqraw b'mod dettall il-Vanġilu ta' San Luqa naraw Ġesu kellu grupp ta' nisa illi kienu jgħinuh ikel ħwejjeġ dawn l-affarijiet. Il-Madonna mhijiex magħhom. Il-Madonna ma tissemmix dak il-grupp ta' issa immaġina inti din bħala omma. Li ma omma. Ma tuħux pjaċir tgħin lil-bina. Għalija dik kien mument ieħor ta' fidi għal Marija. Illi hija kellha bżonn tidħol f'dak li qalilha Ġesu fit-tempju, ma tafx li għandi nkun f'dak li ta' missieri. X'inhi rida Alla lik ma? Li f'dal mument min tix inti li inti ommi li qed tgħinni b'mod materjali għamilt 30 sena f'Nażaret, fit-3 snin ta' ħajja pubblika le. Araw kif Ġesu qed jipprepara l-Marija għall-mument tal-Kalvarju. Qed tidħol f'distakk bil-mod minn dak li tixtieq tagħmel.
biex tidħol f'dak li jrida Alla għaliha. Għax hemmhekk ħadd tidher sabiħ ħassa l-mixja ta' fidi fuq il-Kalvarju tal-Madonna, u ċertament fuq livell uman Marija li ma tgħinx il-bina f'affarijiet materjali, żgur li weġa. Jiena nieħu ftit minn ommi. Ġifieri bħala saċerdot naħseb l-ommijiet kollha jgħidu pjaċirin u s-saċerdoti tagħhom, però minħabba li qed f'kunvent u jiena reliġjuż, l-affarijiet aħna nagħmluhom fil-komunità ma nagħmluhomx id-dar. Qed tifhem? U nifhem dik il-weġa ftit tom milli tkun tixtieq ma jiena parti nix f'kunvent. Aħna fil-komunità jsiru m'għandux aktar dak ir-rwol tiegħek. Hija distakk hija weġa imma li ħatkabbar fil-fidi għax qed tidħol fir-rida Alla għalik. Allura l-mument tal-Kalvarju Marija kellha preparazzjoni sħiħa għaliha. Preparazzjoni min-naħa ta' Kristu li bil-mod il-mod beda jmexxiha. U min-naħa tagħha li bil-mod il-mod kienet qed tintelaq f'idejh. U għalhekk nemmen ħafna nies li fissa li jieħduha kontra Alla. Il-problema mhijiex dak il-mument tas-sofferenza. Il-problema qiegħda x'tib ta' mixja qabel qiegħda ssir. Fil-konkret, aħna bħala Nsara illum 2010. X'mixja ta' fidi qegħdin nagħmlu? Hija fidi li meta niġu fuq id-dbatija tagħna l-Golgota tagħna iżżommna ngħixuh? Jew le, il-problema mhux temmen dak il-ħin kif qed tibni il-fidi tiegħek pass pass. Aħna pereżempju għandna ċirkustanzi fejn tintaqa' ma' nies illi jaħsbu illi jistgħu jgħixu fidi falla fil-Mart. Meta l-mixja tagħhom ta' fidi wafqet ta' 11 sena meta għamlu griżma. Mela l-fidi ta' 11 sena ħażommok biex is-sallum li qiegħed fih ta' sodda tkun tista' tara l-Alla f'dik iċ-ċirkustanza tiegħek. Ma nsommekx, għax m'hemmx mixja. U s-sigrit ta' Marija fuq is-salib hija l-mixja kollha li hija għamlet. Il-Madonna mhix Magician. Magician jagħmel xi ħaġa, inti tuħ bexir tara u m'għandek xejn taqsam magħha x'għamilha kompletament. Malla l-imbierek ma jagħmilx magics. Il-fidi tagħna aħna għandna bżonn il-parti tagħna li rridu nagħmlu fiha biex tkun ħanejdek sostenibbli, nużaw kelma li jużawha tant anke f'ambjenti oħrajn li tgħinek tgħix il-mument tas-salib. U din naħseb huwa punt li huwa ħafna importanti illi rridu nistaqsuh anke intom insistijej. Taqbadxu tiddeċidi illi Alla lilek ma jħobbokx. Taqbadx tiddeċidi li Alla telqek jekk il-fidi tiegħek ma twaslikx dan il-mument illi inti tara li maħabba Alla lik. Meta ibnek qiegħed ibati, meta bintek qed ibati, meta żwieġ tal-familja tiegħek qed jitkisser. Taqbax tieħu dik id-deċiżjoni li Alla nesik abbandunak telqet, imma staqsi, inx mixja ta' fidi qed tagħmel biex tkun tista' tgħix fil-fidi dak il-mument. Għax naħseb din hija f'pajjiżna ixju ħafna importanti. Għaliex inkella nirduċu għall affarijiet jew affarijiet psikoloġiċi kif inħossni. Jekk inħossni tajjeb allura ngħid li nemmen, jekk ma ħossniex tajjeb ngħid li ma nemmenx. Imma l-ebda sens ta' mixja. U naħseb Marija jekk il-ħajja tagħha waslit għal Golgota imma mxiet għaliha. Imma kif xi jista' persuna jemmen meta qudiemu ħlif muntani, ħlif problemi ma jiġux. Nies jgħidulek ħares jiena kont nemmen imma m'għadniex għax ġralijek. Kif allura jista' bniedem jibqa' jemmen quddiem ċirkustanzi li normalment huma ebsin, huma muntanji, huma impossibbli jew diffiċli ħafna biex telibhom. Kif ħatemmen? Ħanżomu lil Marija għal din il-ħaġa. Fil-bidu tlaqna wedna illi Elizabetta l-Madonna qaltilha ħin dik li jemnet kull ma bat jgħidilha. Il-fidi ta' Marija hija bbażata fuq kelma. Il-kelma tal-Anġlu dak il-każ. San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu jgħid il-fidi tiġi mismieħ u tiġi mismieħ tal-kelma tal-Alla. Marija fuq il-Kalvarju x'emnet? Kif baqgħet temmen? X'emnet? Kieku ngħidu mal-Madonna ħarset lejbina Ġesu bħala om weġġet imma baqgħet temmen illi Alla b'xi mod hija temm. Il-Madonna m'hemmniex dak li ridet temmeni. M'hemmniex dak li ridet temmeni. Baqgħet temmen dak li kien qal lilha l-Anġlu emnet il-kelma ta' Alla. U dina ma nis-soluzzjoni allura faċli 1+1 equals 2 illi min qed ibagħti ngħidulu isma' għamel hekk u tibqa' temmen le. Jekk il-fidi tiġi mismieħ u qed nitkellmu mill-fidi fis-salib